Vapur ankrat bejn sema u ilma maqsum minn nofs. Din kienet ix-xena li ra qudiemu kru ta' One News meta ħareġ madwar 10 milji nawtiċi l barra minn Malta sabiex jara x'fadal mit-tanker Lady Sandra. Kien fil-25 ta' Marzu li dan il-vapur irreġistrat it-Togo sab lilu nnifsu f'nofs maltempata qalila. Ir-riħ fil-baħar dakinhar saħansitra beda jlaħħaq il-Forza 9. Ftit wara d-9:30 ta' filgħaxija, il-Forzi Armati ta' Malta titħlilha s-sejħa għall-għajnuna waqt li Lady Sandra kien fil-Grigal ta' Malta u minnu fih tiskatta operazzjoni delikata ta' salvataġġ f'baħar jibla l-art b'mewġ qoli li laħħaq il-5 metri. Permezz tal-Patrol Boat Melita 1 tal-Forzi Armati ta' Malta flimkien ma' helikopter dakinhar ġew salvati 3 baħrin f'sogru li ma bħalu. Illum il-ġurnata, il-Lady Sandra għadu ankrat fl-ibħra territorjali Maltin. F'nofs baħar bħal relikwa ta' memorji xejn sbieħ għal dawk li fil-25 ta' Marzu kienu fuqu u għal membri tal-Forzi Armati li f'nofs lejl ipperikolaw ħajjithom fuqu sabiex jaqdu dmirijietom. Madankollu jidher li bdiet ħidma sabiex dan il-vapur issa jitneħħa mill-ibħra territorjali Maltin. Kelli mal-Transport Malta ikkonferma ma' dan l-istazzjon li hemm komunikazzjoni mas-sidien ta' Lady Sandra sabiex jieħdu l-passi neċessarji kollha u kemm jista' jkun malajr jitneħħew il-fdalijiet ta' dan it-tanker. Transport Malta konfermat ukoll li s-sidien tal-bastiment qabdu kumpanija sabiex issegwu jitneħħi l-fdalijiet tal-vapur. Il-parti mill-bastiment ġo l-ibħra Maltin tinsab fuq wiċċ l-ilma u ma kienx fiha ebda materjal perikolus għal daqstant m'hemmx riskju. Transport Malta ħarġet ukoll avviż għal baħħara biex tinforma lil dawn tal-aħħar bil-pożizzjoni tal-bastiment. Intant One News huwa informat li l-parti l-oħra tat-tanker inġaret ġewwa żona ta' tiftix u salvataġġ Libjana. L-awtoritajiet Maltin għaddew l-informazzjoni li għandhom lill-awtoritajiet Libjani sabiex din titneħħa wkoll. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.